Il-ftehim ta' kooperazzjoni konġunta bejn Malta u l-Libja dwar interconnector bi provvista ta' enerġija rinnovabbli kien xprunat mill-viżjoni tal-Gvern Malti fil-qasam tal-enerġija. L-għada li ġie maqbul dan il-ftehim waqt żjara fil-Libja u għanju skellem mal-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u mal-Ministru għall-Intern Bajrin Camilleri li akkumpanjaw lill-Prim Ministru Robert Abela fil-Libja. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan il-ftehim seħ wara il-ftehim bejn 9 Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea li jinsabu fir-reġjun tal-Mediterran. Dawn l-aħħar xhur konna qegħdin naħdmu flimkien mal-counterparts tagħna fil-Libja biex nistudjaw il-possibilità li jkun hemm interkonnessjoni li taqgħat lil-Libja ma' Malta fejn jitwassal enerġija nadifa propju f'pajjiżna, bil-possibilità eventwali li nifirxu ferm aktar minn hekk. Il-Ministru Dalli qalet li l-pass li jmiss huwa li tibqa' għaddejja il-ħidma biex isiru aktar studji dettaljati dwar il-possibiltajiet li jeżistu għal dan l-interconnector. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bajrin Camilleri qal li din iż-żjara tkompli turi r-relazzjonijiet b'saħħithom li hemm bejn iż-żewġ pajjiżi ġirien. Sostna li f'dawn l-aħħar 3 snin saret ħidma konġunta mal-Libja fis-settur tal-migrazzjoni. Li kienet ħidma konġunta magħhom illi ħallet il-frott primarjament tal-pajjiżna fejn għażilna li niġġieldu traffikanti tal-bnedmin, għażilna li niġġieldu lil dawk illi bla skrupli ipoġġu lil dawn in-nies fil-baħar, li finalment waslet sabiex inqas persuni u numru konsiderevoli ta' inqas persuni waslu Malta b'mod irregolari u fl-aħħar mill-aħħar ukoll tkun qed issalva l-ħajjiet. Din il-laqa fil-Libja issegwi il-laqa tal-Prim Ministru Robert Abela mal-Prim Ministru tal-Italja Giorgia Meloni li wkoll tkellmu dwar l-enerġija u s-sigurtà fosthom fuq il-migrazzjoni.